Mill-pinna ta' Oliver Friggieri għall-ixkafef tal-Bibjoteka Nazzjonali, 39 ktieb tradotti għal Malti minn lingwi differenti u għatta Kotba oħra bl-ilsien Malti il-kolli pubblikati minn Oliver Friggieri ingħataw lill-Bibjoteka Nazzjonali. Fost l-oħrajn Friggieri preżenta l-ktieb tiegħu dwar l-istorja tal-innu Malti, innu li parti kbira minnu inkitbet fuq din il-mejda storika li tinsab fl-istess biblioteka. Oliver Mamo, il-librar nazzjonali u kap eżekuttiv tal-Bibjoteka, stqar li din il-preżentazzjoni tfisser ħafna għall-Bibjoteka. U dak kollu li ħarġet mill-pinna tiegħu hija ta' importanza nazzjonali. Minn barra minn hekk ukoll il-pubblikazzjonijiet li jkunu minn persuni ta' kalibru ta' Profs Friggieri u pubblikati barra minn Malta għall-Bibjoteki hija diffiċli ħafna li issir taf bihom u fil-fatt taqbadhom għax ma jinqabdux dawk bil-liġi ta' depożitu legali. Fil-fatt Oliver Friggieri ta' wkoll għadd ta' pubblikazzjonijiet li nqalbu fatt ta' lingwi barranin fosthom Italjan, Franċiż, Ġermaniż, Spanjol u anke il-Ġappuniż. Fid-diskors tiegħu il-professur Oliver Friggieri stqar li jaraf l-importanza tal-libreriji u deskriva l-Bibjoteka Nazzjonali bħala l-post li fih tinżera r-ruħ u l-memorja tal-poplu Malti.